Is-Sibt 25 ta' April tal-2015, 4 minuti qabel nofsinhar. Terremot b'qawwa ta' 7.8 fuq l-iskala Richter meqjus l-1 fl-aħħar 80 sena eżżes lin-Nepal. 39 reġjun intlaqtu u binijiet fosthom fil-kapitali Katmandu iġġarfu. Bl-imwiet jaqbżu 8,000 persuna. Aktar minn 20,000 indarbu u ma' 800,000 dar inqerdu għal kollox. Għaddew sentejn u Nepal, nazzjon ta' 28 miljon ruħ, wieħed fost l-iktar pajjiżi foqra fid-dinja, għadu qed ibati r-riperkussjonijiet, speċjalment fejn jidħol turiżmu. Żjara fin-Nepal ġranet qabel it-tieni anniversarju minn dik deskritta bħala waħda mill-art traġedji li qatt tesperjenza l-pajjiż kienet iddominata mis-sentiment ta' biża'. Mal-ewwel daqatajn hekk kif tirfes fil-pajjiż jien ħass sens ta' ġennu kaos fost in-nies. Xi ħaġa li fi bliet f'pajjiżi Asjatiċi hija komuni, iżda id-differenza kienet is-sens ta' inċertezza fost ir-residenti. In-Nepal minn dejjem kien pajjiż fqir, iżda minn dakinhar li seħħ it-terremot l-iskarsezza u l-qoħta żdiedu b'mod konsiderevoli. Ħafna min-nies għadhom qed jippruvaw jirkupraw mit-trawma li ġarbu fid-diżastru. Aktar minn 500,000 resident għadhom qed jgħixu f'tinett temporani jew fi djar bla saqaf. Il-gvern tal-pajjiż qed jaffaċċja kritika ma taqta' xejn għal mod kajman li beħed jgħin lill-vittmi tat-terremot. Ir-ritratti drammatiċi li ħadna fuq il-post juru d-diżastru li għad hemm f'żoni diversi fil-qalba tal-epiċentru fejn seħħ it-terremot u minnhom f'postijiet popolari ferm turisti, binjiet storiċi li sentejn wara għadhom ma nbnewx. Is-sentiment ta' biża' ma jinħassx biss fost ir-residenti foqra, iżda anki fost negozjanti. Tkellimna mal-manager tal-lukanda li konna qed noqogħdu fiha. Wara t-terremot fl-2015 ma tistax ma tibżax li jerġa' jiġri l-istess. Niftakar ġara dakinhar ċar kristall. Id-dinja bdiet iċċaqlaq u ma waqfitx għal minuta sħiħa. Ma kienx hemm post sigur fejn wieħed seta' jistken. Kont fil-lukanda u rajna l-binijiet jaqgħu waħda waħda. Ħriġna turisti mill-lukanda kemm jista' jkun malajr u provajna ngħinuhom kif stajna, għax fortunatament il-lukanda tagħna kienet waħda fost il-ftit li ma ġarfux kompletament. Provajt nagħmel kuntatt mal-familja tiegħi, provajt inċempel imma lanqas linja ma kien hawn. Mort id-dar iżda ma sibtix, la sibt id-dar u lanqas lill-familti. Rajt biss tifrik u nies mejta fosthom. Ħafna ddifnu ħajjin qalb it-tifrik. Mixja fit-toroq ta' Katmandu tatna t-toma tal-ħajja li jgħixu n-Nepaliżi. Kamra żgħira tesa' mal-4 jew 5 persuni. Normalment tkun bla madum mingħajr faċilitajiet sanitarji u bla dawl. Kamra li normalment tfisser dar għal familja sħiħa. Il-maġġoranza tal-poplu Nepaliż m'għandux mezzi biex jilħaq il-bżonnijiet bażiċi ta' kuljum bħal ikel ilbisu kemm. Il-turizmu fiċ-ċentru tan-Nepal qatt ma kien b'saħħtu meta mqabbel ma' pajjiżi oħrajn, speċjalment għax il-maġġoranza ta' dawk li jżuru l-pajjiż imorru għal muntanji u attivitajiet bħal trekking u paragliding biss. Iżda minn wara t-terremot kompla jaqbad it-triq tan-niżla, kif sqar il-manager tal-lukanda li tkellimna miegħu. In-nies għadhom qed jibżgħu jiġu n-Nepal minħabba t-terremot tal-2015. Sentejn wara s-sitwazzjoni jiftit aħjar. Imma xorta għandna ħafna ġuħ għat-turisti. Iżda b'dan kollu fl-isfond kien hemm xi ħaġa li spikkat aktar mit-tifrik u l-ħerba, id-bissima fuq fomm it-tfal u s-simpatija tan-Nepaliżi lejn it-turisti. F'għaxar tiem esperjenza fil-qalba tan-Nepal ma rajniex tifla jew tifel wieħed jibku jew jiġġieldu bejniethom. Tfal kuntenti jaqbżu jifirħu, jilagħbu b'dak li jsibu mal-art. Affarijiet li aħna l-Maltin anqas noħolmu li nagħmlu, iżda li għalihom dawn ifissru d-dinja. Affarijiet li ġeluk tirrifletti u tapprezza l-ħajja u l-kuntentizza li tista' ġib magħha is-sempliċità.